dispjaċiru għax il-Knisja ta' Bormla qiegħda meqjuma jiġifieri kulħadd toħobba u ma tistennihomx dawn l-affarijiet u qishekk. Dispjaċini ħafna ngħidlek il-verità. Ekku anke jien dispjaċiru għax inkun ġej il-quddies u kont qed nipprepara wkoll biex naqra fil-quddiesa u kien hawn l-Arċibriet u l-Viċi u l-Pulizija iċempel u qed jgħidu li u l-Arċibriet qal li ħserquna. Għalli telgħu mal-armar aktarx u daħlu ġewwa.